Id-deputat Laburista Anthony Agius De Celis li nħatar mill-Prim Ministru Joseph Muscat, konsulent tal-Gvern dwar l-anzjani fir-residenza San Vincenz de Paul, se jkollu uffiċċju fl-istess residenza u fl-istess ħin se jżomm l-impjieg li għandu bħala ECG Technician fl-Isptar Mater Dei. Il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Marie-Louise Colejro Preca ikkonferma dan fit-tweġiba għall-mistoqsijiet ta' dan l-istazzjon waqt konferenza tal-aħbarijiet dwar id-Dipartiment tal-Welfare Standards. L-impjeg tiegħu bil-forsi rid iżommu għax xi ħadd irid jitmalu l-familja. Ġifieri issa ħares li nagħtu servizz lil pajjiżna imma mbagħad il-familja nħalluha bil-ġuħ. Qalet li l-ħin li qatta De Celis fl-uffiċċju f'San Vincenz se jkun fil-ħin ta' dmirijiet parlamentari tiegħu. Mill-ħin ta' duties parlamentari. Duties parlamentari ma jfissirx sitting in Parliament House, duties parlamentari joħduk ħafna postijiet. Parliamentary duties skont ikunu. Fid-daqqa jkun seduta parlament, daqqa jista' jkun laqa fl-uffiċċju tal-Prim Ministru, jista' jkun laqa fil-Ministeru, jista' jkun laqa on the spot. Il-Ministru Colejro Preca qalet li minkejja li Anthony Agius De Celis mhux se jżomm il-ħinijiet regolari tax-xogħol tiegħu fl-Isptar Mater Dei u mhux l-uniku ECG Technician f'dan l-isptar. Nista' nassigurak li mhux se jkun hemm traskurar tax-xogħol ta' li id-doveri li l-Onorevoli De Celis jagħmel ġewwa l-isptar. Xiġifieri, ġifieri jekk jiena eżattament ġifieri x-xogħol tiegħu ġewwa l-isptar laqas nista' ngħid x'inhu. Però imma ġifieri mhuwiex l-unika ECG Technician jekk tittajtek. Imma il-Ministru ma qalitx li meta Anthony Agius De Celis ikun nieqes mix-xogħol fl-isptar xi ħadd irid joħodlu postu u dan ifisser nefqa akbar mit-taxxi tal-poplu. Skont il-Ministru Colejro Preca, Anthony Agius De Celis mhux se jindaħal fil-management ta' San Vincenz de Paul u allura mhux se jkun hemm intħil politiku fit-tmexxija ta' dan l-isptar minkejja li hu se jkun konsulent tal-Gvern ibbażat propju f'dan il-post. Bl-ebda mod l-Onorevoli Agius De Celis mhux se jkun qiegħed għax xi ħadd qal ukoll li se jkun hemm intħil politiku fil-management. Ma tarax biex noqogħdu nagħmlu l-intħil politiku fil-management ma nagħmlux management. Il-management mhux talli huwa importanti u jibqa' jimmaneġġja imma ħankunu qegħdin nsaħħu anke l-management. Mhux ċar jekk bħala konsulent f'San Vincenz Agius De Celis ikollu xi tip ta' sej fuq l-għażla ta' kif jiddaħħlu l-anzjani fir-residenza u min jiddaħħal, xi ħaġa li taf tkun tfisser konflitt ta' interess minħabba li hu deputat elett minn kostitwenza. Sadattant waqt il-konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Colejro Preca qalet li se jitwaqqaf kumitat ieħor biex jagħmel monitoraġġ fuq is-servizz tad-Dipartiment tal-Welfare Standards u se jissaħħaħ iċ-ċentru ta' informazzjoni dwar il-politika soċjali li sar mill-Gvern preċedenti u li kien pass il quddiem. Is-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità u l-Anzjanità Attiva Franco Merċiqa li wkoll kien preżenti qal li se jeżaminaw il-waiting list ta' dawk li għandhom bżonn servizzi bħal Meals on Wheels u l-Home Help biex ikun hemm sistema ta' means testing u mhux kull min japplika jingħata dawn is-servizzi bħalma kien jiġri sal-lum.